2, mela, ġiviri għawek biex nurikom. Le, għanaħum, ħanamel, kollox live aħna, kollox live, aħna, kollox namlu, ħanaħulek l-affarijiet, et naddu dim il-kameras, ma di parti mill-show, parti mill-live, mela jien għandi mazza għawek. Mazza li nispera mux ħanaqla daqqa bija, mela. 5 kilos. 5 kilos. Sorry, 4 kilos, 4 kilos. 4 kilos, mela. Issa nizluni, ja? Ovvjament waqt li qed inlestu jiena ħanamel voice commentary. Ħanamel il-voice commentary ħaj nizlu ħaxim ħabba daru għax kien waqqa daru u weġġa daru u allura biex jinżel. Issa, tiġi fuq spaltu. Iġi fuq spaltu u dik injama. Inkwina. Iġi dik biċċan jama bil-ħadid. Issa jgħat id-daqqiet. Issa, fidek, jiena mux ħanoħod kwiet, ma rridx nweġġa l-ħadd. Ġifi mazza ta' 4 kilos, mela fidek. 5 kilos. Waħdejja. Nejn oħra. Oħra. Okay. Mela, jiena għadni bla klim, mela najnuk biex tqum, 1, 2, Alright. Emmu. Ma, għarġa noħdu postna narġaw, ġivri inti, dik, kemm għandek